Il-livell ta' fiduċja fil-ġudikatura f'Malta baqa' għoli kemm fost il-pubbliku u kemm fost il-kumpaniji. Skont l-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt, kważi 70% tal-Maltin u aktar minn 60% tal-kumpaniji reġistrati f'Malta għandhom perċezzjoni tajba jew tajba ħafna tal-indipendenza tal-qrati. Ir-rapport innota li l-Parlament iddiskuta riforma kostituzzjonali li kienet tinkludi l-involviment tal-ġudikatura fil-ħatra tal-prim imħallef u miżuri biex titjib l-effiċenza tal-proċeduri. Il-Gvern qal li din ir-rakkomandazzjoni ma setax iwettaqa għax kienet teħtieġ maġġoranza ta' 2 terzi għall-approvazzjoni tagħha. Il-Kummissjoni Ewropea notat li tlesta l-proċess biex il-prosekuzzjonijiet jgħaddu fidejn l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Innotat titjib fil-kapaċità tal-awtoritajiet investigattivi u tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali bżieda fir-riżorsi umani u l-iżvilupp ta' għodot ġodda biex jitnaqqas il-ħin tal-investigazzjonijiet u jissaħħu il-prosekuzzjonijiet. Ir-rapport isemmi żieda sostanzjali fl-att ta' prosekuzzjonijiet li nieda mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali minn 11 fl-2020 għal 492 is-sena li għaddiet. Fl-istess waqt innotat li l-perċezzjoni tal-Maltin dwar il-korruzzjoni għadha għolja u għad m'hemmx rekord tajjeb ta' sentenzi finali. Żiedet li l-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni jeħtieġ tagħti riżultati konkreti u rakkomandat passi serji biex jissaħħu l-miżuri ta' integrità għal politiċi u uffiċjali f'karigi għolja. Dwar il-medja f'Malta, l-Kummissjoni laqat il-preparazzjoni ta' Malta fuq il-liġi li għandha tagħti setat ġodda lill-Awtorità Regolatorja tal-Midja, inkluż il-monitoraġġ tal-għaqdiet fil-qasam tal-midja u l-allokazzjoni ta' reklamar mill-Istat. Innotat iżda li ma sar ebda progress biex tissaħħaħ l-indipendenza editorjali tax-xandir pubbliku waqt li l-aċċess għal dokumenti uffiċjali baqa' limitat. Il-Kummissjoni nnotat ukoll li Malta għadha ma waqfitx istituzzjoni nazzjonali dwar id-drittijiet tal-bniedem. Fir-rakkomandazzjonijiet tagħha ħeġġet li Malta tkompli bir-riforma l-ħatra tal-prim imħallef bl-involviment tal-ġudikatura, tuħu passi konkreti biex jitnaqqas id-dewmien fil-proċeduri u l-investigazzjonijiet, tistabilixxi rekord b'saħħtu ta' sentenzi f'każijiet ta' korruzzjoni, tadotta salvagwardji leġislattivi għal ġurnalisti u l-libertà tal-istampa u ddaħħal qafas għal parteċipazzjoni pubblika fil-proċess leġislattiv. B'reazzjoni il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li dan ir-rapport ikompli jikkonferma l-prijorità tal-Gvern fis-settur tal-ġustizzja u jenfasizza bosta żviluppi sinifikanti li seħħu f'Malta fl-aħħar sena biex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt. Saħaq li l-Gvern se jkompli jwettaq riformi tanġibbli biex isaħħaħ dan il-qasam u jindirizza sfidi b'mod komprensiv u effettiv.